Il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek wieħed li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jiddedika Ministeru apposta tal-Isports biex bekk dan is-settur ma jibqax ikun meqjus bħala wieħed sekondarju għal ukoll l-isports għandu jkun parti mill-kurrikulu edukattiv u ma jibqax xi ħaġa li studenti jagħmel wara l-ħin tal-iskola. Wieħed li l-Gvern Nazzjonalista jneħħi t-taxxa minn fuq xogħol part-time fl-isport u li jibni kumpless għall-isport tal-futsal. Il-Kap Nazzjonalista ħabbar dan f'Birkirkara waqt dialogu organizzat mill-Partit Nazzjonalista mal-Isportivi qal li jekk fil-Gvern ikun hemm laqal tista' tkun meqjusa miżura sabiex titnaqqas ir-rata tal-VAT fuq servizzi sportivi. Dr. Grek wieħed ukoll żieda fl-istipendji li tkun marbuta ma' ħidma fil-volontarjat. Qal li l-Partit Nazzjonalista jħallas 20% tal-ispejjeż li jkollha assoċjazzjoni meta tella sportivi barra mill-pajjiż wieħed ukoll li jinbena post fejn ikun ipprattikat iċ-ċikliżmu u anke l-boċċi. Dr. Grek fakkar li l-investiment fl-isport huwa investiment fis-saħħa għax il-Gvern ukoll qed jinvesti fil-prevenzjoni ta' problemi marbuta mas-saħħa. Hawnhekk huwa faħar is-sens ta' dixxilpina tal-isportivi huwa assigura li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jappoġġja lil dawk kollha li jiddedikaw ħajjithom għall-isport. Għal-kumment ta' coach preżenti u ammetta li x-xogħol tal-coaches ma jnatax biżżejjed rikonoxximent u wieħed li jkun hemm qafas legali wkoll li jkopri din il-karriera. Fl-għeluq ta' dialogu Dr. Grek qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jitkellem dwar il-politika li ssir bid-dialogu u l-konsultazzjoni li qal li l-Partit Nazzjonalista għaddej biha b'mod kostanti fil-pubbliku u anke le. U qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jisma' u jitgħallem minn qasam bħall-isports.